Il-produzzjonijiet fuq il-pjattaforma diġitali Perlina TV b'kontenut kompletament bil-Malti se jkun aċċessibbli għat-tfal fl-iskejjel primarji kollha f'Malta u Għawdex. Dan se jsir bl-appoġġ tal-Ministeru tal-Kultura u ċ-Ċentru tal-Ilsien Malti flimkien mal-Ministeru tal-Edukazzjoni u l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu fi ftehim ma' Steve Dalli u Justin Farrugia li ħolqu din il-pjattaforma. Aħna qed noffru bosta filmati audiovisivi bil-Malti attrajenti biex it-tfal kun jistgħu jisimgħu l-Malti bħal aħna meta konna żgħar konna tallimna Taljan u din ħad tkun aċċessibbli fl-iskejjel biex l-għalliema jistgħu jgħalmu bihom jingħab bħal ġranet tal-ġimgħa. Aħna nemmnu li m'hemm xejn jisbaħ milli titgħallem mingħajr ma tkun qed titgħallem. Allura qegħdin nagħtu u noħolqu programmi għat-tfal li huma entertaining u li huma divertenti u li fl-istess ħin la ma jafu jkunu qed jitgħallmu ċertu affarijiet bil-lingwa Maltija għax ħassejna li kien hemm gap, kien hemm nuqqas kbir fl-użu tal-lingwa Maltija fuq programmi ta' divertiment. Is-Sur Farrugia qal li fit-tieni fażi se jkunu qed jikkonsultaw mal-edukaturi u dawk kollha involuti fl-edukazzjoni tat-tfal biex jipprovdulhom il-materjal awdjovisiv li għandhom bżonn fil-klassi. Fil-preżentazzjoni ta' dan il-ftehim fl-Iskola Primarja tal-Imsida, Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni Matthew Vella qal li dan il-ftehim huwa parti mill-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni li finqas minn 8 xhur ta' ħidma fuqha diġà ġie implementat 21% tax-xogħol. Il-Ministru Owen Bonnici jirrimarka li dan il-ftehim huwa eżempju ta' kif is-settur privat jaħdem mal-Gvern qal li ċ-Ċentru tal-Ilsien Malti twaqqaf apposta biex jiżdiedu r-riżorsi bil-lingwa Maltija speċjalment fid-dinja diġitali. Għalli l-istudji wrew li ġenitur minn kull erba' jażel li jikkomunika mat-tfal bl-Ingliż biss. Min-naħa tiegħu il-Ministru Clifton Grima qal li t-tisħiħ tal-lingwa Maltija hija priorità u din il-pjattaforma tipprovdi kontenut għal tfal ta' etajiet differenti tal-istess livell għal dak fuq pjattaformi barranin.